L-amministrazzjoni tal-Junior College ħabbret numru ta' bidliet fir-regolamenti biex wieħed jidħol f'dan il-kulleġġ. Dan għamlitu wara li ħasset il-bżonn li tbiddel il-kundizzjonijiet biex tħeġġeġ iżjed studenti jkomplu l-istudji tagħhom u ma jaqtawx qalbhom. Dawn ir-regolamenti ntlaqgħu b'mod pożittiv mill-Kunsill Studenti Junior College kif jgħid is-Segretarju Ġenerali Gabriel Mallija. Ovvjament bħal Kunsill Studenti tal-Junior College nilqgħu proposti bħal dawn li jespandu l-possibilità tal-istudenti li jistudjaw aktar fil-Junior College u għalhekk aħna b'wiċċna l-qudiem nilqgħu proposti bħal dawn li jkunu jistgħu jservu ta' benefiċċju għall-istudenti tagħna. Biex wieħed japplika din is-sena irid ikollu 6 eżamijiet fil-livell tas-sekk. Malti, Ingliż, Matematika, suġġett ta' xjenza u 2 suġġetti oħra li jistgħu ikunu vokazzjonali. Studenti li jixtiequ jirrepetu l-ewwel jew it-tieni sena anke jekk kienu f'istituzzjoni differenti jistgħu xorta waħda japplikaw biex jidħlu f'dan il-kulleġġ u jirrepetu liema sena jridu. Se jingħata ċans ukoll biex studenti li ġralhom xi ħaġa barra mill-kontroll tagħhom u jsibuha diffiċli li jlestu l-kors f'sentejn, dawn jistgħu jażlu li jlestuh fuq perjodu itwal hekk kif se jingħataw iċ-ċans li jerġgħu jagħmlu dik is-sena mingħajr ma jitqiesu bħala repeaters. Mallija jgħid li dawn il-kundizzjonijiet se jgħinu lil diversi studenti. Proposti bħal dawn ġielu l-istudenti ikunu aktar ottimisti anke fl-istudju tagħhom u jekk eżempju jiġrilhom xi ħaġa fl-ewwel sena jinqala xi ħaġa kulħadd dan l-aħħar jiġifieri ikunu jistgħu jirrepetu jew inkella jagħmlu sena oħra anke fis-second year fejn qabel kont tista' tirrepeti sena waħda biss issa tista' terġa' tirrepeti kemm il-first year u kemm is-second year. Il-Kunsill Studenti Junior College iħares il-qudiem għal iżjed bidla b'konsultazzjoni mal-Kunsill għal ġid tal-istudenti u l-futur tagħhom. Ovvjament jekk ikun hemm lokal aktar bidliet jew jipproponu aktar bidliet fil-bord tal-Junior College u l-amministrazzjoni tagħtina aktar idejat minn tagħhom, aħna nikkonsidraw u niddiskutuhom anke mal-amministrazzjoni fil-bord tal-Junior College. Dawn ir-regolamenti l-ġodda tħabbru waqt li ġie mniedi l-prospektus ta' dan il-kulleġġ għas-sena skolastika li jmiss. Waqt it-tnedija ntqal li fost l-aktar suġġetti popolari mal-istudenti fil-livell avvanzat hemm il-bioloġija, l-Ingliż u l-Matematika, filwaqt li f'dak intermedjarju huma l-Ingliż, il-Filosofija u x-Xjenza Fiżika l-aktar magħżula mill-istudenti.